Il-President ta' Malta George Vella qal li jaġixxa strettament kif titlob il-Kostituzzjoni dwar it-talba li jagħmillu Jorgen Fenech biex tingħata l-proklama. Fenech talab il-proklama lil President wara li l-Prim Ministru l-Kabinett laqgħu talba tal-Kummissarju tal-Pulizija u tal-Avukat Ġenerali biex Fenech ma jingħatax il-proklama. Fis-starija l-Uffiċċju tal-President qal li dwar din it-talba kellu konsultazzjoni mal-Kummissarju tal-Pulizija, l-Avukat Ġenerali kif ukoll pariri minn konsulenti privati. Il-President qal li żamm is-silenzju biex iħalli l-ġustizzja tieħu triqta. Qal li skont il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna il-poteri tal-President f'każi bħal dawn ma jmurux aktar il-bot minn hekk. Fl-istqarrija tiegħu il-President qal li matul l-aħħar ġimgħat b'soba u bi preokkupazzjoni kbira kien qed isegwi minuta b'minuta ta' kollu li kien għaddej brabta mal-investigazzjoni tal-każ tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u anki l-iżviluppi fil-qasam politiku. Qal li f'diversi okkażjonijiet matul dan il-perjodu kellu diskussjonijiet flaqat kemm mal-Prim Ministru kif ukoll mal-kap tal-Oppożizzjoni. Issa li l-każ tal-qtil tas-Sinjura Caruana Galizia żviluppa sal-punt li tresqu aktar persuni quddiem il-qrati akkużati b'dan il-qtil orribli, il-President saħaq li għandna nħallu l-organi tal-ġustizzja, il-Pulizija u l-qrati ikomplu jagħmlu xogħolhom. Il-President qal li f'dan l-istadju li fih il-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar id-data ta' riżenjat tiegħu iħoss li għandu l-ewwel qabel kollox jappella għal kalma f'pajjiżna. Appella li kull min għandu responsabiltajiet istituzzjonali jew amministrativi biex jerfa' responsabiltajiet tiegħu, speċjalment f'dan il-perjodu ta' tranzizzjoni, ma jħares lejn wiċċ ħadd. U għattama li ssir ġustizzja biex kull min kien involut f'dan l-att atroċi illi tefa' teba' sewda fuq il-kuxjenza nazzjonali jieħu dak li ħaqqu. F'dan il-moment partikolari il-President Vella qal li għaddejjin minn żminijiet diffiċli. Iżda qal li jekk inżommu l-kalma u l-għaqda noħorġu minnhom bl-inqas dannu possibbli kemm għas-soċjetà Maltija kif ukoll għal pajjiżna. Il-President qal li dawn mhumiex żminijiet normali u dak li qed iseħħ huwa bla preċedent. U għatem jgħid li f'dan il-mument iridu nuru l-maturità tas-soċjetà Maltija u s-saħħa tad-demokrazija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.